Transport Malta nediet paġna ġdida fuq is-sit elettroniku tagħha li fuqha dawk li xtraw karozza second hand jistgħu jiċċekkjaw jekk ġewx affettwati mill-allegat dbabis fl-arloġġi tal-karozzi second hand importati mill-Ġappun. F'din il-paġna hemm diversi istruzzjonijiet li wieħed jista' jimxi magħhom biex ikun jista' jivverifika jekk il-kilometraġġ fil-logbook tal-karozza tiegħu jirriflettix il-kilometraġġ attwali fir-records tal-kumpanija Ġappuniża li tiċċertifika l-esportazzjoni tal-karozzi second hand qabel ma joħorġu mill-pajjiż. Gevek hija l-kumpanija Ġappuniża li tiċċertifika dawn il-karozzi wara li l-ispetturi tagħha joħorġu ċertifikat fuq il-kundizzjoni tagħhom, inkluż il-kilometraġġ, li mbagħad jitpoġġa f'database online li jista' jiġi aċċessat bin-numru tax-chassis tal-karozzi. Brabta ma' dan l-allegat babis fl-arloġġi tal-karozzi, l-Awtorità Maltija għall-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur qalet li dawk affettwati jistgħu jiftħu ilment fuq is-sit tal-awtorità jew jagħmlu kuntatt mal-istess awtorità bit-telefon. Kienet il-Malta Today li 3 ilu rrapportat dan l-allegat babis fejn ingħad li numru ta' karozzi mixtrija mant żewġ bejja partikolari kellhom il-kilometraġġ fuq l-arloġġ tal-karozza li ma kienx jaqbel mal-kilometri li suppost għamlet il-karozza meta nxtrat. Fis-stqarrija l-Awtorità Maltija l-Affarijiet tal-Konsumatur kienet qalet li huwa importanti li mal-ilment ikun hemm id-dokumenti kollha neċessarji, fosthom il-prova tax-xiri, l-isem tal-bejjeħ u kull dokument ieħor relatat maħruġ minn Transport Malta.